Din il-ġimgħa se jkun qed jagħlaq il-bibien tiegħu l-ħanut magħruf mal-Maltin kollha bħala Karwana tal-Fajenza, ħanut li tista' tgħid ra minn kollox. Kien fetaħ il-bibien tiegħu fi triq merkanti daqs sentejn qabel feqqet it-tieni gwerra dinjija, jiġifieri fl-1937. B'dan il-ħanut jibqa' nfakkar b'mod speċjali għaż-żjarat li kien jagħmel għad Malti San George Preka. Kif spjegalna Josef Karwana, wieħed mill-aħħar sidien ta' dan il-ħanut. Every first Monday of the month kien ikun hemm l-irġiel u Tuesday ikun hemm in-nisa. U kien jiberkilhom xi tofi u konna nqasmuhomlhom u kulħadd kien jiġġenera lil dak tofi għax tkun imbierka minn għax għandi t-tifla, minn għax għandi t-tifla pregnant tin waħda biex għandi tifla marit minn għandu dini. U kien jħobbu ħafna tkil ħaġa. Il-ħanut oriġinali kien bedda bil-bejħ tal-Amara Djar, fejn kien Nikol Karwana li kien jaħdem l-Amara minħabba li kien masru taxxa. Iżda 30 sena wara l-erba' ulied ta' Nikol kienu deċidew li jaqilbu n-negozju minn dak tal-Amara l-affarijiet tad-dar. Iżda minkejja li se jagħlaq, il-ħanut għadu jibqa' jfisser ħafna Josef. Jien twilit fil-San Paolo, ġifri twilittaw, għejxtaw, bil-pensjoni minnaw, emmissa. Everything comes to an end. Lura fl-1971 il-ħanut kien inqered kompletament meta ħannar u dam jaqbad għan 3 ijiem sħaħ. Iżda Josef u ħutu qatt ma qataw qalbhom. Dan il-ħanut li Josef taħ ħafna sodisfazzjon. Iżda qed jiddispjaċih li se jara l-bibien jingħalqu darba l dejjem. Not really tax, bħal speċi żmien jagħmiltu. Żmien jagħmiltu hawnhekk, allura it's time to go, ġvera. U x'inhu l-messaġġ li jgħaddi lill-eluf ta' klijenti li tul is-snin żaru dan il-ħanut fil-kapitali. Nirringrazzjahom ħafna minn qalbi, x'kella ħafna klijenti simpatiċi u fejn stajna rranġejra u tajthom is-servizz li hemm nistajt. Kristin Mamo, Net News.